Gvern ġdid nazzjonalista se jirrevedi kif jinħadem il-mekkaniżmu tal-kola u l-anzjani jibdew jirċievu id-doppju ta' dak li qed jieħdu llum. Kien dan il-qofol tal-messaġġ li wassal il-Partit Nazzjonalista f'konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-kelliem tal-Oppożizzjoni għall-anzjani u l-kura fil-komunità Marija De Guara u mill-kelliem għall-akkomodazzjoni soċjali u l-ġlieda kontra l-faqar Ivan Bartolo. Marija De Guara saħqet li l-budget ħaseb biss fil-problemi tal-anzjani li qed jaffaċċjaw illum u mhux fil-problemi tal-ġejjini. Sostniet li minn Jannar ħafna mill-prodotti essenzjali se jibqgħu jolew u għalhekk l-anzjani huma konxi li żieda li nataw fil-budget mhux se tgħinhom jaslu sal-aħħar tas-sena d-dieħla u mhux se jkunu jistgħu jgħixu ħajja ta' kwalità. Dwar din il-problema reali, Gvern ġdid nazzjonalista se jkollu mekkaniżmu kif tinħadem il-kola li tiggarantixxi li kulħadd jgħix ħajtu b'mod dinjitus. Jekk ikun Partit Nazzjonalista fil-Gvern tiġawiet milli ma l-ewwel budget il-kola ħadd inħadem b'tali mod li l-anzjani natuhom id-doppju għall-għoli tal-ħajja. Hija qalt li Gvern ġdid nazzjonalista huwa kommess li jkompli jżid il-mediċina b'xejn marbuta mal-mard tal-anzjani u jagħti s-servizz tat-tabib tal-familja b'xejn lill-anzjani ta' 60 sena l fuq. Dan fil-waqt li jwiet li tinbena dar tal-anzjani fejn Salem Għawdex. Min-naħa tiegħu Ivan Bartolo tkellem dwar seta' sar aħjar fil-budget li ppreżenta l-Gvern Laburista. Budget tajjeb fil-fatt ikun meta s-soċjetà tagħti u mhux tieħu. Meta s-soċjetà ma tħares lejn l-anzjani tagħna bħala numri u tara eżattament x'ser toħdilhom. Imma budget tajjeb ikun meta fil-każ tagħna llum l-anzjani meta ngħinuhom biż-żieda ta' servizzi kemm fiżiċi, kemm mediċi, kemm soċjali u anki mentali. Huwa qal li dan kien budget li ammetta li d-deficit se jkun id-doppju ta' dak li kien previst, bi gvern li ma wettaqx miżura minn kull tlieta. Budget li qas bissema lil frontliners li jkunu kruċjali waqt il-pandemija tal-COVID-19. Ivan Bartolo fakkar kif iktar ma' persuna tikber fl-età iktar jiżdiedu l-ispejjeż, għalhekk iż-żieda li tal-gvern żgur li ma kienx biżżejjed. Dan kollu se jwassal biex il-faqar ikompli jiżdied. Huwa fakkar kif madwar 28% diġà jinsabu fir-riskju ta' faqar, b'ammont minnhom għandhom aktar minn 60 sena. Dan fil-waqt li kważi 2000 persuna jinsabu fir-riskju ta' esklużjoni soċjali.